10 tfuħ. Ija, rata croissant. Ħaninsu għal breakfast issa. Hello. Asawħat. Vera, temp ikraħ illum. Araw, jisu għadu dlam maduf. L-istess breakfast tal-biraħ. X'ma kelli xabta t-naqsi. Wasalna Antwerp fl-aħħar wara sija u nofs. Talli għadi, talli t-prova tfatti li Bżon id-deposita. Daħħa. Ejja nfittxu l-lockers. Ġejna darba, nek tiftakru. Il-bżajt li għadni għazder t-bdu minn komen, għasib li d-tluqna naħseb xari. U xari, by the way, veru, ma zamlix liex. Naħseb ġabitni fija Rachel il-biraħ, naħseb għax ma konċet norqot bis-satin pillowcase. Ma nafx, ġentament kont dejt nużat, so ma nafx xalek. Fej kienet l-prinz ta' Tarlem? Għawek ta' sebda. Għawek kajna raw. Għax għawek meta konna ġejna moħden jir. Kienet daħlitna jisu mux shopping mall eżatt. U kellu l-arkitettura u s-soqfa ta' ġewwa veru sbieħ. So, ħanerġa' nurikom biex nġeddidilkom il-memorja. Għara fej ma madmar. Aħdaħna ħdejna. Lallu issa t-ninduna kif zejnu għaw, xie ġmil. Wedding venue, veru. Għal xireħ. Għaw, prinċep. Veru, sabi bħala venue ek. Isa sara fil-fatt, mek, isu l-part. Probabli mux ek kienet un bot fetħet. Kienet u fl-antik. Ija, probabli jek vera kienet. Għal xi Royal Balls. Mela, issa mux ħajbnu għek di. Zgur, just repair bizdu. Wow. Ġejna Uniqlo. Semblir, ta' l-lok musu fil. Le, għana taħseb il-kbir. Għal jkun fizdidu wisq. Sabiħ da. Jixraqlek. Issa tafu li għandek wieħed tiemi li jaħdar, ma mhux daqshekk pulit. Dan għalwija, jew le? Ija, l-isfel. X'taħseb? Jogħġobni jiena anke l-kulur. Prova l-beġu jekk jogħġbok il-beġ ukoll. Prova l-beġ. Naħseb preferi l-aħdar. Nasib preferi l-aħdar. Da tidher iktar poxi dal-kulur. Jiena minħaltar xin. Sabiħ, imma l-aħdar izbaħ. Naħseb l-aħdar izbaħ anke jiena nippreferih. U sabiħ baqa' l-Christmas da. Da sabiħ għal-Christmas l-aħdar ġibsu għal-mili. Mela da kan ġibu? Issa jiena ġejt għal dal-basktijiet sewwa, imma kullu li rrid dejjem out of stock, so ma nafx naqbad nixxi l-iswed jew le. Ma nafx li mkullu ħanażel. Ġda sabiħ, ma mhux li jaqbel ma' ħafna affarijiet. L-iswed jaqbel ma' ħafna affarijiet, mbagħad hemm il-corduroy ukoll, imma l-corduroy ma tantxu sajf u xitwa, aktar xitwa biss. U il-beġ ukoll. Il-beġ jaqbel ma' ħafna affarijiet ukoll. Ma nafx għandi nagħmel. Mela, da first option. Għax irridu neutral color. So, ħana joqgħodx il-botul ukoll ġa tfajt il-kamera. Għax again jekk ma joqgħodux l-affarijiet. There is no point. Insomma, għatta. Naħseb il-beġ jizbaħu, mux l-iswed. Imma il-corduroy mhuwiex sajf u xitwa, l-aħmar sabiħ, imma l-aħmar mhuwi ma tibżux ma kollox. Warajk. Le, mux sens. Da l-iswed ta' għawiet. Id-deċidejt il-beġ, ma jġobnix l-iswed. Il-beġ iktar versatili. Another one. Timmaġina jeans blu imma. Għax ma l-iswed le. Għalek jitlek prova l-large. Jgħodlok iktar oversized. Nġiblek il-large? Jew ma ġbokx? Uxxie. Sabiħ il-kulli. X'ta tagħmel? Prova large? Jiena personalment this fit is nicer.
X'taħseb, jew moġbokx, jekk moġbokx ħallih, imma jiena ġobni. Ma nasibx li l-istil tiegħi ta' stil. Inkstaf. Jiena fejn ħanħorġ politika. Tmur li jiklu. Qed inħorġ taċ-ċentru. Ma ġobniex ta'. Okay. Damage has been done, then franka 10 euro, xina kelli le. Franka jċekta. Iwa, dik Forti kien il-prezz. imma il-limited time offer kienet. Jekk għandek leb naħseb ma nafx. Jiena, Ma franka xejn ġifieri. ġdejn nix il-beġ għax jaqbel ma ħafna affarijiet. By the way, l-aħdar xtara Deni rid-deċida. Għaret nara l-waffles. So, disclaimer ta' il-bira, l-biraħ l-ura bdena nejdu waffle, flok waffle, apposta sewa mill-nija, nafu li waffle dejti mux waffle, imma meta għamilja naqra l-rage baiting, għalli jizdit l-engagement u nis jikkoreġuna, għax meta tbajd il-reels fuq Facebook u għet René frok Renit, għax il-rezzat kont nejdu ħazin, il-nis da jikkommentaw li René xinu, Renit tejt, insomma ħafnek, zidu l-engagement, fimt? So realizzajna li n-nis vera jħobbu jikkoreġu biex jidru bravi, so bdena jiddu waffles, flok waffles. Imma naf kif tejdan, ok? Tisat fit-tex fejat il-Christmas market? Tismax fejat? Jamlu mal-għor. Na, assumi ju. Assumi li jam. Also, ġa vera komdu dal-basket, għax għajjejt nġor il-tobbek minn kollu juqali. Għax fi-xitwa dik il-problema tal-bassijiet handbagsek, kollu juqaw. Ħanitħlu Dylan Kamil, un-bat ħammurru Christmas market. Għax rrit nixtri, dirit neħi il-piling mimma l-sweaters, ma għandix il-dizastru. Biex li għandi l-existing u li xtrajtu koll. U xi darba nixtri magna u koll pal tan-nanna li toqgħod neħi s-suf mimma l-flokkies ma t-shirts u biex meta ġili tilbes per eżempju t-shirt u sweater fuq u taħt l-idej strajt rabba ħafna, nafx jgħidu piling, tiġile? Hopefully see, bax post online. Sibtilom. Also, dal-ħanu d-dangere, għal minnu hop l-affarijiet ta' djar. Aħxat fuħaw. Wasalna il-market, pero stra veru fjak. Għawak għaw l-skating ring. U tempi femmu xiejn, ġifiri. Għara l-McDonald's kib zejnu. U għaso għara xaw. Giovanni jekk tara dal-vlog. Shout out lilek. Emmek. Sabiħa dil-bicċa, s-sibis ħammur fil-bicċa xejk tar antika. Nawek minn għalija. Ġejna fil-bicċa naqrizba u jiswaw n-nisaw. Sabiħa dil-bicċa mara s-sġa ħelwa. Għaw jisu presepju. Katedral. Għaraw Santa Claus. Xejdula dik il-rota. Mela, wrong number, il-ħaratu market dajġi, ok? So, il-Christmas market is-sabiħa għak ħajku. Nduri dawra qabel u mor niklu. Oh my god, dawn tal-coconut. Ħanġib wahda xina nħobbum daw. Ġejna soju bar, frog burger, jiena ħaniħu, fejna. Di, il-Korean fried chicken toast. U dan jilħajjiħu daw l-spicy sweet. Ma nasibx li daw jiġu, spicy sweet daw jiġu. Lib. Seb daw? Sabina spicy sweet kont ħad. Għana, Natalja konna ħadna, Natalja konna ħadna dan, u minn għalija daw, ma kienux tajbin daw, kienu too much. Jena ġibt Korean silk tea, u għardnajna. Sedli, il-toast ma jamluwix, ħallum, it-tijak, tazza. Ija, le, għaxan Sedli, il-toast ma jamluwix l-lum, kellna nġibu chicken oħra u koll, ġibna l-honey butter u l-spicy sweet. It's okay, għal darba oħra. Ija. Win. Lilat. Tajjeb. Araw s-sġra kemmi sabiħa. L-ornament taw l-bobbles vera ħelwin li għazlu. Għazindunaj. Bajdu aħna kilna. U issa, il-golu, għasni nix rigal, għasni nix regali. Imma ħammurru ġo Toy Store biex nix rigal l-kuġin tijaj.
u għanna xarra f'moħna tal li nixtru, imma il-problema hi li rridu nsibu, so fil-każ jekk ma nsibux jew nċekkju online, issa naraw. Huwa iktar, indunajna li hawn iktar biċċiet tal-Christmas market. Oh, Ferris wheel. Però vera temp ikra għal-Ferris wheel illum, għastara xejn. Kamma mhux par. Fil-għaxija jkun isbuħa u... Le, għasmandu, għara kam ħelu dot toy shop. Għara dik Daniel kemmi sabiħa ma dof. Xġmil. Illa l-għara dawkom u zbieħ. Ġeja. Għara naqra. Dallok, mux tal-li they entertain children, tal-li they entertain a 28-year-old. Tajba, ma tista tibni inti di. Ej, issa il-mammi ħatħalli l komment, ej, jgħamil baby. Baby. Uff, ma sibniex li ridna, ma jġibux la gowa, wax la gowa xaqna nixtru. Muftex fuq Google fej, nistaw zibu iktar. Mela, ħamorru l-ura d-dar sewa, għaliex it-trejn kull sija, so għanna jew issa tal-Urban Escort jew tal-5 Escort. Le, eżatt. U teġi nqbdu issa tal-Urban Escort niflok ħalli nafsu naqra qabel ħalli nħasslu nqodru l-ek tix naħsel xari u koll. Taf xiex ukoll kif ħanasslu qabel nistaw natfu. Dak li ma tħatej. Kif għatak tiga? Nistaw natfu tej, jakun bad il-naddavin nisibġu. U għajja biex naqbad miħak ċajda, appozzetta. Għaraw dil-binja xamlu. Għamlu l-kolonni jisom ripping paper, kem ġitfaqa. Il-kullu li għazlu vera zbieħ. Naqraw wicked coded u koll. Hello, wasalna d-dar u ħanibda nizbarazza għax jiena waħda minn dawk li nobot inħalli il-bagalja il-pakjata nkun nizbarazza mal-ewwel u ħanitfa rekord naħseb x'għandek qablet nisimgħu. Nitfa' Billy, ħandoqqu ta' Billy. Da l-album veri jġobni tagħha. U veri dispjaċini ġiet Amsterdam Mejju li għadda u ma nħarġx nixtri tickets, so spiċċajt ma marċ. Daniel ħajprova jiftaħ li l-bagalja għax biżbal sakkarta b'xi kod differenti u ma nistax niftaħha. Ġatalna di darba ruma. Nixile? Thank you. That was quick. Reminder li meta jkollkom il-quilts tinsewx tal-qolbuttuni jew iż-zip tal-cover għax inkella jitlilkom kollox ġo fihom. Okay? Just a reminder.
poġġejt bil-qiegħda u oh my god għajjejt. It-8 naqas 10 ta' u literalment wasalna ġal-5 u nofs u l-nida l-aħħar satej u naqra iktar żbarazza. Għamilt il-breakfast għal-jumej li ġejjin, inħassitu sil-ċari, bidlt l-ozor kif qed taraw u hever wajjejt u għadni timur nixxef xari. U nidżied dal-video ovvjament. Imma qabel ma nagħmel hekk, ħaqbad niftaħ li fil-kalender għandi jumej niftaħ tal-lum u tal-bieraħ, so 30. Naf li veru kienet ħelu dal-weekend, imma it's okay, it's the season. Però l-lum ma ħadniex wafile għax konna nifqwajn wara dak il-Korean fried chicken u by the way kelli Christmas tree, ups. Jien ħadet tal-coconut, so ma ħadniex wafil. L-lum gingerbread men. Naħseb issa l-pjanu li ħammur nagħmel xari. Actually naħseb qabel ħanqatqa fis-sodda ħnistrieħ għax aħjejt. U nara vlog naħseb. Għaddi ma nisejthomx kollha. Ġas forsi nagħmel kwarta mqari jekk ħanqatqa xejn lilek sa xejjejt. Għandi bżonn I treat myself hekk għaliex naqaħin fejn literalment ma nagħmel xejn. Mbagħad mor nagħmel xari. U għada xogħol u vera m'għandix aptit madof dejra ħarġima ta' xogħol u veru qed nara żejda veru iġri jasal nhar is-sibt jew nhar il-ġimgħa insomma ħalli nifqu naħdmu u jkolli ġimgħatej break u għadkom qastafu kemm għandi bżonn dal-break. Jiena ma nieħux breaks twal mix-xogħol tipo l-iktar pereżempju xi ġimgħa għax nkun msifra jew hekk. So di l-ġimgħatej isma' nagħmel xejn u just me time. Vera looking forward għalih u kemm kelli hekk s'issa darbtej, so di tielet darba laqgħet ħajkolli ġimgħatej break għax ovvjament qabel kont nistudja u ma kontx ingawdihom daqshekk il-holidays tal-miliet għax xorta kont tistudja, so this is the third year running. Fejn għandi 2 weeks off u again vera nkun looking forward għaliha. M'għandix ħabti nqum għax-xogħol għadha, imma xi titagħmel kollox irid ikun. Hello. L-istess post li ħallejtkom. Imma ħana vlogaw għax mort nagħmel xari as you can see inġbart naqra. U ma tantx tħossni sew qed tiġi ħafna żaqqi u qed tħossni li għandi bżonn noqgħod fis-sodda u nistrieħ u għandi ħafna nas, ġi ħafna nas f'daqqa. So qed ħaniġi hawn il-vlog qabel ma nispiċċa norqod u nispiċċa ma nagħlqux. Daniel qed jara MasterChef vera qed jiddispjaċini li ħanitilfu wkoll this week. Imma qed tħossni vera mdardra aslej kell ma nifla nħares. Sorry, it was a good day u once again qed nerġa' nagħlaqha on a bad note. Imma hekk kienet ġurnata tajba għalkemm tiring, travelling ukoll ma tantx jgħin. Imxejn ħafna, sadly ma nħaqx l-estate Christmas shopping kollu li rrid nagħmel. Ma sibniex ħanut ieħor tat-toys, so issa mmur iċ-ċentru this week jew nfittax online. U l-affarijiet l-oħra mhux ħanejdu mhux fuq naħseb għal min huma n-nies jaraw il-vlogs. So ħanieqafhom. Thank you ħafna tal-li rajtu il-video tal-lum ukoll. Nispera li ħattu gost taraw il-vlogs dal-weekend. Again, xaddu xej differenti minn bil-dal-vlog minn għax kienet l-għol darba li morna ximkien ieħor day trip konna ħafna ma nagħmlu day trip aħna. Naħseb next week ukoll is-sibt qabel ma ninżlu Malta ħammur Rotterdam, ħammur Christmas Market ta' Rotterdam, so look forward to that. This week għandha ħafna attivitajiet ukoll tax-xogħol tal-miliet li qed jorganizzaw ix-xogħol stess. Il-bqija ovvjament normal days as usual. By the way, grazzi ħafna tal-kummenti sbieħ u tal-messaġġi sbieħ. Good night, ġidan jgħid good night. Grazzi ħafna tal-kummenti u l-messaġġi sbieħ wara dal-video ta' meta kien il-ħamis, il-ħamis. Vera napprezza. Ma nafx għal kontu tunħosni vera hekk u imnala kien dal-weekend għax ħassejtni naqra ħjar anke l-fatt li ma konniex id-dar u tipo taqta' mir-rutina u anke peress li jisek you're out and about tkun inqas fuq social media, so tħossok daqsxejn aħjar għax ma tkunx kontinwament tikkompara lilek nifsek online ma' nies. Imma that's all I have to say. Tiżgħux tagħmlu like, tagħmlu subscribe u narakom għada għal Vlogmas Day 15. By the way, we're more than halfway there. U kull ma baqa 10 tim in Vlogmas, which means, oh my god, 10 tim għal-miliet. Ejja ma nem. Ciao ciao, lejli tajjeb.